X'kienet l-Akkademja Ġużjana li De Soldanis kien fih sibu li waqqaf wara mewtu? Mela De Soldanis għadna li ġabar kull ħaġa li saf fuq Malta. Allura mill l-Akkademja, jiġifieri ħalla somma ta' flus biex bil-interessi tagħha jibdew isiru diskorsi fuq Malta. Fil-fatt qal illi l-aħħar lecture ta' kull sena għandu jsir fuq l-istorja ta' Malta. Dan kellu jsir ukoll il-biblioteka fejn kien jaħdem hu stess, u dan jurina l-mħabba li kellu għal Malta mela. Tifhem għalkemm irridu ngħidu wkoll li din l-Akkademja ma rnexxietx. Jiġifieri qabel miet dan kien din il-fondazzjoni li għamel kien neħħiha ma waqqafix.